Għal sen oħra f'Monte Cristo qed issir il-fiera l-kbira b'aktar minn 200 esibituri li qed jippreżentaw il-prodotti u s-servizzi tagħhom fejn hija mistennija tendenza ta' il fuq minn 100,000 viżitatur. Il-fiera tikkonsisti f'diversi stands b'oġġetti tad-dar, ikel u sansitra anke park għall-familja kollha fost diversi affarijiet oħrajn. Barra dan kollu hemm anke NGOs bl-stands tagħhom li huma parti minn din il-fiera. Net News tkellem ma' wieħed mid-diretturi, Ruben Caruana. Għawna ħafna esibituri, il-post innifsu jaddatta ħafna ruħu għal attività kummerċjali, ġifieri attività kummerċjali, attività għall-familja ħarġa. Il-post jaddatta ħafna tajjeb għall-avveniment li mhux fiera biss, ġifieri fiera għaw l-ikel għaw ir-restaurants hija ħaġa sabiħa ħafna l-familja. Preżenti għal ftuħ tal-fiera kien hemm il-President ta' Malta George Vella fost diversi personalitajiet oħrajn. Apparti li tkellem dwar il-lat kummerċjali, il-President spjega kif dan il-post joffri villaġġ ħajju vibranti fejn wieħed jista' imur u jirrilassa. Fiera ovvjament fetħet illum, tibqa' sa 22 ta' Lulju, tiftaħ kuljum mis-6:30 sa 11 bil-weekends kollox. Wara d-diskorsi l-fiera l-kbira nfetħet uffiċjalment mill-President ta' Malta biex tingħata bidu għal ġimgħa u nofs ta' attivitajiet f'dan il-post qrib il-Mitjar.